Mara bus driver. Konna il-bypass tal-qaw, l-imtarfa bypass, l-imtarfa bypass nizel l-isfel, kan reġitura wahda. Sejna għaddej bil-rota, u tal-linja għettibuljani, t-tiġi fuq, it-paqpaq, tejt l-imwara bil-nofs, u jena ma konċi t-tinsuq bil-mati t-tela, ħana salsa roundabout u nduru fl-imkien. Kem kien hemm minn dil-konfrontazzjoni sa' roundabout? Jenna 45 seconds, paqpet l-darbit. 45 seconds, għarret. Għed t-lastenna ftit għan iġi sarround għaw t-let darbit paqpet. U tan kem xassajtni threatened laħat weġġana ġit vera miej illi għasbajt naħra mbaħt, mbaħt u għajt aggressiv, jid dispjaċini minna u minti dak il-ħin. U literalment waqaf tija daqqa l-windscreen u kissirtu l-windscreen dak il-ħin. Biddem ma uħireċ, ma l-ambat isna mort nir-rabja maħħa. Anyway, tellat nil-qorti weħilt 600 euro windscreen. Għamilt crowdfunding jew? Le, zbaltija kienu, konna għara zaħir aggressiv imma sinċerament xsibta ħat-wġani. Tema rekorrenti ju, ma di jisra ta' kem tħossu kom medda? Medda. Jena għada mandi, tunnellata ta' ħadit, t-prova t-buljani ju.